Identifikat bini f'Ħalkirkop li fih se jsir ċentru tas-saħħa ġdid. ċentru tas-saħħa li għandu lan jaqdi madwar 25,000 ċittadin. Fost dawn hemm residenti ta' Żurrieq, lokalità ta' iktar minn 10,000 persuna li għal ħafna żmien kienet nieqsa minn ċentru tas-saħħa fil-viċinanzi. F'każ ta' emerġenza dawn kellhom jirrikorru fiċ-ċentru tas-saħħa tal-Furjana jew imorru direttament l-emerġenza tal-isptar. Żurrieq hemm ukoll Ħalluqa, l-Imqabba, il-Qrendi, Ħalkirkop, Ħalsafi u Ħalfar, lokalitajiet magħrufin aħjar bħala ta' wara l-Mina. Is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fearn għalli dan il-proġett skont kif kien imwiegħed fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista se jiffaċilita l-ħajja ta' iktar minn 25,000 ruħ. In-nofs tal-pazjenti li kienu jmorru ċ-ċentru tas-saħħa tal-Furjana għal trattamenti mediċi. Aħna llum dejna l-proċess li niftħu health center ġdid f'din in-naħa ta' Malta. Dan huwa skont kif aħna konna edna fil-manifest elettorali tagħna. Fil-fatt qegħdin nippjanaw li niftħu ċentru tas-saħħa ġo Ħalkirkop illi jkollu catchment area ta' madwar 25,000 ruħ. Is-Sindku ta' Ħalkirkop Karmel Kallejja qal li permezz ta' dan iċ-ċentru il-pubbliku jista' jinqeda fi ftit ħin u mingħajr ebda strapazz ieħor. Dal-aħħar sena il-sitwazzjoni bħala biex bniedem jinqeda l-isptar jew il-klinik tal-Furjana kienet na problema għax il-Furjana biex tipparkja daqsxejn problema biex tasal tal-linja filgħodu għabba traffiku hekk jiġifieri mhux bħal meta għandek hawnhekk u ġejt mill-ewwel problemi ta' parking m'għandikx servizz aħjar. Min barra dan, iċ-ċentru tas-saħħa f'Ħalkirkop se jipprovdi wkoll numru ta' opportunitajiet ta' xogħol għal persuni li jispeċjalizzaw fil-kamp mediku. Dan huwa parti minn pjan ta' gvern li huwa impenjat li jinvesti u jsaħħaħ is-servizzi tal-kura primarja fil-komunità biex ir-residenti jinqdew biktar kumdità.